Aktar xhieda li tikkonferma kemm kien deal skandaluż dwar il-power station ġdida ma sar ebda feasibility study u l-banek kienu avżaw li l-Electrogas mhux tonora il-pagamenti. U ma dawn uħut mill-fatti ġodda illi ħarġu fil-qorti meta segretarju permanenti għall-Ministeru tal-Finanzi Alfred Camilleri xed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. L-avukat Jason Azzopardi staqsa dwar laqa bejn il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna u l-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi rigward il-proġett tal-Electrogas. Camilleri qal li laqa saret f'Awwissu tal-2017. Spjega li hu qatt ma kien ingħata spjegazzjoni għaliex Mizzi ma kienx għadu responsabbli għall proġett meta ltaqa' mal-Ministru għall-Finanzi. B'Camilleri jsostni li kienet deċiżjoni politika. Alfred Camilleri qal li meta ngħata l-kuntratt tal-Electrogas, il-Kummissjoni Ewropea kienet għadha ma pprovaċ dan il-kuntratt filwaqt li ma kien sar ebda feasibility study. L-avukat Terris Komodini Kakija staqsit jekk Camilleri ħax azzjoni meta sar jaf li 17 Black hija ta' wieħed mid-diretturi tal-Electrogas, Jorgen Fenech. Camilleri qal li jemmen li sa dak iż-żmien il-garanzija bankarja kienet tneħħiet. Il-bord tal-inkjesta issa qed jitlob dokument bil-partijiet mhux mottija. Fil-qorti ħareġ li f'korrispondenza interna il-bank informa lill gvern li ftehim ta' sigurtà tal-provvista ma kienx iffirmat. F'reazzjoni għal dan żewġ persuni identifikati bħala Ralph u Marcus mill-kumpanija Siemens saqsew kif għandhom reaġixxu għal din l-aħbar. Ftit tal-minuti wara Jorgen Fenech wieġeb għal din il-korrispondenza billi qal naħseb dan huwa messaġġ ċar għall Gvern Malti biex jaffaċċja r-realtà. Camilleri qal li ftehim tat-tender qatt ma raħ u qatt ma ddiskuta garanzija bankarja mal-Electrogas. L-avukat Komodini Kakija staqsit li xhud dwar meta ingħataw il-110 miljun euro u Gasol telqet mill-konsorzju. Alfred Camilleri qal li sar jaf mill-midja li Gasol ħarġet mill-konsorzju, hekk kif sar jaf dan aġixxew mal-ewwel. Il-Prim Mħallef Emeritu Sajt Policino staqsa jekk Keith Kembri l-ex Chief of Staff tal-ex-Prim Ministru Joseph Muscat kienx preżenti għall-laqgħa tal-Kabinet fejn kien diskuss is-self tal-Enemalta. Camilleri qal li ma jafx għax kien hemm wisq nies preżenti. Għalli meta kienet diskussa l-garanzija bankarja, il-banek involuti kellhom ħafna avukati għalhekk kien jibża li seta' jkun hemm xi nuqqasijiet. Bħala Ministeru tal-Finanzi kienu biss involuti fl-allokazzjonijiet finanzjarji tal-proġett. U qal li ħafna drabi jekk proġett isir jew le jiġi deċiż mill-Gvern fejn saħaq li dan il-pajjiż huwa mmexxi mill-Kabinett u mhux minn persuna waħda. Fid-dawl ta' dak li ntqal fil-qorti, Mettu Caruana Galizia qal li l-assassinju ta' ommu waqqafha milli tagħmel iktar rivelazzjonijiet li kienu jwasslu biex jisfaxxa il-proġett tal-Electrogas u jikkawżaw konsegwenzi serji għall-Gvern. Fakkar li fl-4 ta' Settembru tal-2017 bank lokali informa lill gvern li l-Electrogas kienet falluta. Iżda fil-15 ta' Diċembru Jorgen Fenech u l-ex-Ministru Konrad Mizzi iffirmaw ftehim dwar is-sigurtà tal-provvista li biha l-Electrogas tipprovdi l-gass għal ġenerazzjoni tal-elettriku f'Malta. Għalhekk Caruana Galizia qal li kieku ommu ippubblikat il-lik tal-Electrogas kieku l-kumpanija kienet tfalli it-test tal-konformità mal-banek u kienet tiġi likwidata.